Il-grupp parlamentari nazjonalista huwa maqsum dwar l-aħħar storja li ħarġet fil-gazzetti li tikkonċerna l-President tal-Kunsil Ġenerali tal-Partit, id-Deputat Kristi De Bono. Id-Deputat Nazzjonalista qiegħda tiffaċċja pressjoni sabiex tirreżenja war li talbet kamra b'xejn mingħand negozjant li kien fil-mira tal-istess partit u bil-moħbi tal-grupp parlamentari nazzjonalista. Bil-fazzjoni tal-ex-kap nazzjonalista Simon Busuttil jemnu li Kristi De Bono għandha tirreżenja. Wieħed mill-ftit deputati nazzjonalisti leali u rib tal-kap nazzjonalista Edwin Vassallo iddefenda lill-President tal-Kunsil Ġenerali tal-Partit, id-Deputat Kristi De Bono. Vassallo qal li hu għandu fiduċja fi Kristi De Bono, iżda fl-istess nifs qal hija r-responsabilità tagħha ta' x'tagħmel u ma tagħmilx. Jien x'tagħmel Kristi De Bono hija r-responsabilità tagħha, jien għandi fiduċja f'dak kollu li tagħmel Kristi De Bono. Il-qasma fil-grupp parlamentari nazzjonalista kompli toħroġ fil-beraħ, x'imma Vassallo qal li ma jaqbilx ma' dak li qal id-deputat nazzjonalista Jason Azzopardi li Kristi De Bono hija taħsara għall-Partit Nazzjonalista. Jason Azzopardi qal li hija ħsara għall-Partit Kristi De Bono taqbel min. Wara din id-dikjarazzjoni staqsejna l-Edwin Vassallo jekk jaqbilx mad-deputat nazzjonalista Ivan Bartolo li fil-Parlament qal li l-Partit Nazzjonalista jinsab fl-istat ta' Bor Ġebel. Titkun bl-qalb tara partit Borġ Ġebel u l-imġiba tiegħek tkun waħda naċċettabbli. Iżda Edwin Vassallo der skomdu u ma rridx wieġeb għal din il-mistoqsija. Grazzi, grazzi. Taqbel il-partit jinsab fl-istat ta' Bor Ġebel. Rispondajna. Issa spiċċati press conference. Idħol fuq 1.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq 1 permezz ta' 1 Play.